fuq nota ftit aktar serja, meta ltqajna magħkom, iltqajna wkoll ma' Emma. Emma, inti ma twelidx Malta? U qed ngħidha di bil-permess tiegħek. Kif kienet l-istorja? Inti twelid l-Etjopja. Ija twelit l-Etjopja. Ija twelit l-Etjopja, ovvjament. Dikja inti meta kont żgħira dik l-Etjopja hemmhekk. Le, Imma hemmhekk- x'ġara meta sorry. Le, mek kontet għaddar ma' nanna la jaffila. Ok, mela, ejja morru qabel fejn dik l-Etjopja. X'kien ġara meta twelid? Jiena, bażikament, twelit l-Etjopja, ommi tal-Etjopja. Kienet vera għadha żgħira, kważi kellha daqsi 15 sena jekk mhux iżgħar. U inti ta' 15 sena ma tista' trabbi tarbija, fimt? Allura l-ewwel ħaduni ġo kontejner tax-xogħol biex iżommu l-babies fuq sodot tal-ħadid. U ktit il-mami jew iżommok jew titlaq matul il-lejl. Jiena l-mami tiegħi telqet matul il-lejl. Mbagħad kien hemm raġel jismu Molatu, ġi jiġbor il-babies li kienu għadhom telqu ommhom matul il-lejl. Ħaduna il-pulizija biex jirreġistrawna u hekk ma tħaduna l-istitut. Ġiet tini sekonda ċans, ħana kux differenzja. Ġifieri il-mami marret bik bil-lejl ġo dal-post fejn jitilqu l-babies tanker. U telqet. Telqet għax I mean, se taqbad tagħmel ta' Għal-raġuni taħħa, le, ma ġifieri inti stajt miet, mhux hekk? Mhux hekk, mhux hekk. Kieku ma sabek ħadd. Eżatt. Mbagħad sabuk. Ejja, mbagħad mort l-istitut. Mbagħad sabitni l-mami. Qalet dak it-tif in baby girl irrid, fimt? U ġabet lili u issa. Għaw il-mami nistgħu narawha x'imkien. Fejn qiegħda? Emmi għaret nara minn fuq. Emmi, min jaf? Il-mami with-daddy, u daw. Il-mami with-daddy. Min jaf kemm huma kburin bik illum? Mela. Mhux hekk? Ta' 5 months ġabitni u l-mami veru kont għadni baby jisni trabbejt Maltija u f'Malta u hekk allura nixtieq ringrazzjahom ħafna.